Fil-katekeżi tagħna llum xtaqt li hekk nirrifletti ftit magħkom forsi iktar minn darba naraw kemm joħduna fit-tul dawn is-sezzjonijiet fuq il-konsagrazzjoni ta' nfusna lil Marija skont it-tagħlim ta' Sena Luigi Maria de Montfort li meta nirreferi Montfort allura fil-qosor nkun qed nirreferi għal dan il-qaddiż li għex fis-seklu 18 u kiteb ktieb li jismu it-Trattat dwar id-devozzjoni vera lejn il-Verġni Imbierka Marija illi għamil żmien dan il-ktieb meta nkiteb kien mitluf però reġa' ġie skoprit aktar tard u ħalla impatt kbir fil-ħajja spiritwali ta' ħafna nies inkluż ta' diversi qaddisin fosthom l-iktar wieħed fi żminijietna magħruf għall-ispiritwalità li minn dan il-qaddiż stess mingħand Montfort huwa l-qdussija tiegħu il-Papa Giovanni Paolo II li l-Knisja diġà ddikjaratu bħala venerabbli mixi fil-kawża għall-kanonizzazzjoni tiegħu. Kif nafu l-Papa Giovanni Paolo II kien hemm mument fil-ħajja tiegħu meta l-imħabba tiegħu lejn Marija beda jistaqsi lilu nnifsu meta kien għadu żgħir jekk din xi devjazzjoni x'posta jew le jekk qed tieħu post Ġesu jew le, u propju dak li ħanidu hekk solvilu dilemma spiritwali li kien fiha propju kien meta qara dan il-ktieb li kien kiteb Montfort. U propju nixtieq li nagħmlu mixja pass pass hekk ma' dan il-ktieb nduru daqsxejn ftit it-tagħlim tiegħu nieħu l-essenza tiegħu mhux kull ma jgħid għax ċertament speċi tawwa mhux iktar minn dak li se ngħid jiena, imma anke ħalli dan it-tagħlim illi l-Knisja laqitu ta' dan il-qaddiż u laqitu b'mod tajjeb ħafna u li anke spira tant persuni sabiex f'Marija sabu triq vera għal għand Ġesu, aħna wkoll inkunu nistgħu nibbenefikaw minnu u aħna wkoll forsi inħossu sejħa, narfu sejħa, il-Mulej sejħinna anke permezz dawn ir-riflessjonijiet sabiex din tkun it-triq spiritwali li l-Mulej jista' jkun qed isejjaħlek għaliha. Konxu li hemm uħud minnkom li forsi dan il-ktieb rawh, dan it-tagħlim forsi diġà jafuh, forsi huma stess jipprittkawh, jgħixuh u jwasslu għal ħadd ieħor, ma daqstant jista' jkun allura anke ta' sapport ta' mbuttatura għalikom sabiex tkomplu tapprofondixxu u titħeġġu fis-sejħa lil Mulej ikun qed jagħmlilkom. Importanti jekk li ngħidu li dan l-awtur, dan il-qaddiż Montfort, il-kitba tiegħu għandha bażi fuq dik hija l-iskola Franċiża tal-ispiritwalità. Għaddaqstant anke ċerti riflessjonijiet tiegħu nafu li mhumiex oriġinali tiegħu però ara ħafna, fil-fatti anke fil-ktieb tiegħu nsibu diversi kwotazzjonijiet u referenzi lejn qaddisin, lejn il-patristika, lejn il-kelma ta' Alla, lejn awturi anke ta' żmienu. Ekku allura nafu li dindina dak li se jgħallem qiegħed anke ankrat f'dik li hija tradizzjoni ħajja anke tal-Knisja fit-tagħlim tiegħu. U nafu li huwa meqjus anke mill-diversi drabi anke mill-Papa, pereżempju il-Papa Giovanni Paolo II meta kiteb l-enċiklika dwar il-Madonna Redemptoris Mater mill-Feddej propju jikkwota u jirreferi għal dan il-qaddiż Montfort bħala figura awtorevoli illi nistgħu nimxu fuq il-Marjoloġija tiegħu fuq il-mod kif huwa jippreżenta l-figura ta' Marija. Ħanaddu daqsxejn għal ftit elementi mela li dan il-qaddiż jipproponilna bħala devozzjoni tagħna lejn Marija. L-ewwel ħaġa dan il-qaddiż jitkellem mis-sem ta' Marija fl-inkarnazzjoni. Biex Montfort jgħinna nifskopru nifmu x'inhi l-ħtieġa ta' Marija fil-ħajja tagħna, għaliex għandna bżonn lil Marija f'ħajjitna, huwa jitlaq minn Ġesu. Huwa jitlaq mill-esperjenza ta' Ġesu u jirina x'kien is-sem ta' Marija fil-ħajja ta' Kristu. L-argument allura huwa wieħed sempliċi li jekk Ġesu stess għażel li jkollu bżonn lil Marija fil-ħajja tiegħu, aħna bħala parti mill-ġisem mistiku tiegħu li l-Knisja nażlu miegħu u fina il-bżonn ta' Marija fil-ħajja tagħna. Imma ħannimxu pass pass. Montfort propjament jitlaq laqqas mill-figura ta' Ġesu biss imma jitlaq minn dik li aħna nemmnu li hu realtà ta' Alla. Alla li huwa Trinità. Kif nafu aħna kull azzjoni li jagħmel Alla fil-ħajja tal-bniedem hija dejjem azzjoni trinitarja.
ħafna drabi aħna nifukaw fuq Ġesu u għandu jkun għax Ġesu huwa t-triq ħanidu hekk biex neħtlu f'din il-ħajja trinitarja. Però il-fidi nisranija tagħna tirrifletti din il-komunjoni ta' mħabba ta' Alla li hu Trinità, Missier ben Spiritu Santu. Il-Missier huwa dak li joħloq, l-Iben dak li jsalva u l-Ispirtu dak li jqaddes. Allura l-misteru tal-inkarnazzjoni l-Iben talla tini persuna ta' Trinità Qaddisa illi jsir bniedem mhijiex biss azzjoni tal-Iben, imma azzjoni kemm tal-Missier, kemm tal-Iben u kemm tal-Ispirtu Santu. U Montfort propju jitlaq minn dil bażi trinitarja. U jaqqada mbagħad flimkien ir-relazzjoni tal-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu flimkien ma' Marija. Ħanduru għom wieħed kif jispjega Montfort. Montfort jispjega jekk jgħid Alla l-Missier kif nafu f'San Ġwan hekk ħabb id-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. U Montfort jgħid isma' il-Missier lil dan Ibnu l-Ażiż li d-dinja tawla biss permezz ta' Marija. Il-Missier lill-Iben ma talbux pereżempju biex jidher fostna hekk lest raġel matur fi żmienu, imma tawunna permezz ta' Marija, kienet l-għażla tal-Missier. Marija hija dik li l-Missier għażel biex jagħtina l-Ibnu permezz tagħha. Montfort imbagħad jgħaddi biex jirrifletti fuq l-Iben. Jgħid li l-Iben sar bniedem mela l-Missier tagħ, imma l-Iben sar bniedem għas-salvazzjoni tagħna f'Marija fil-ġuf tagħha u permezz ta' Marija. Marija hi li tagħtu fid-dinja nafu li l-maternità għandha żewġ fażi, żewġ mumenti partikolari. Il-mument tal-konċepiment u l-mument ta' twelid. Daw it-tnejn li huma flimkien jagħtu id-dimensjoni materna fil-mara. U t-tnejn li huma Marija, Ġesu jitnisser f'ġufa, Ġesu jitwilet minna. Mela l-Iben jagħti lil Ġesu permezz ta' Marija, il-Missier jagħti l-Iben permezz ta' Marija u l-Iben isir bniedem permezz ta' Marija. Montfort ikompli jitkellem dwar kif pereżempju Ġesu f'ġuf Marija iqaddes il-Ġwan il-Battista f'ġuf Eliżabetta. Mela biex ngħidu hekk Ġesu iqaddes il-Battista permezz ta' Marija. Jgħidilna wkoll Montfort kif kien għat-talb ta' Marija li Ġesu wettaq l-ewwel miraklu fit-tix tiegħu ta' Kana l-kol nafuha mhux għalfejn noqogħdu nirrakkontawha din il-ġrajja. U Montfort jgħid hekk kif Ġesu beda il-ħajja tiegħu, beda s-sinjali tiegħu permezz ta' Marija. Hekk il-mulej jibqa' anke permezz ta' Marija tina s-sinjali tiegħu. Melek rajna l-Iben, rajna l-Missier u Montfort ikompli jirrifletti ftit fuq l-Ispirtu Santu. Naħseb hekk il-riflessjoni ta' Montfort fuq Marija u l-Ispiritu Santu hija importanti ħafna xi drabi ma tantx nirriflettu dwarha. Iktar nirriflettu r-relazzjoni bejn Marija u Ġesu, però għandna bżonn nirriflettu fuq dimensjoni pneumatoloġika, jiġifieri ir-relazzjoni bejn Marija u l-Ispiritu. San Franġis t'Assisi kien wieħed minn tal-bidu illi jsejjaħ il-Marija bħala l-arusa tal-Ispirtu Santu. Franġisku fuq minn tal-bit tagħha jgħidilha bint wis maħbuba tal-Missier Etern, is-Sinjur tagħna Sidna Ġesu Kristu u arusa tal-Ispirtu Santu. San Franġis t'Assisi ukoll jikkontempla l-Marija fir-relazzjoni tagħha mat-Trinità Qaddisa. X'għallibna Montfort dwar mela is-sem ta' Marija qegħdin ngħidu dejjem fl-inkarnazzjoni fir-relazzjoni mal-Iben li mal-Missier li jagħtina lil Ġesu permezz ta' Marija, l-Iben li jitnissel u jitwieled permezz ta' Marija u l-Ispirtu Santu. Fl-inkarnazzjoni, l-inkarnazzjoni hija l-kelma li turina li l-Iben talla sar bniedem, l-inkarnazzjoni kif insibuha f'San Luqa huwa l-Ispirtu Santu li jsawwar il-ġisem ta' Ġesu f'Marija u dan biss wara li Marija qalet l-iva tagħha. Kif nafu fl-inkarnazzjoni, fil-festa anka ta' tħabbira tal-mulej, naraw li meta Marija qatlu kif ikun dan lil Gabriel jgħidilha l-Ispiritu Santu jinżel fuqek.
il-qawwa tal-għoli tat-tik u tixħed id-del tagħha fuqek. L-Ispirtu Santu kien huwa ħnejdu hekk li ħalaq il-ġisem ta' Ġesu f'ġuf Marija u minn Marija. Allura naraw din l-ewwel ħidma tal-Ispirtu Santu f'relazzjoni ma' Marija. Wara l-iva ta' Marija, mal-iva tal-Madonna, l-Ispirtu inissel il-Ġesu f'ġuf Marija. U Montfort ikompli jgħid kif nissel il-ġisem ta' Ġesu f'ġuf Marija, sawwar il-ġisem ta' Ġesu f'ġuf Marija. L-Ispirtu jkompli jsawwar il-ġisem mistiku ta' Ġesu li għall-Knisja permezz ta' Marija. Aħna San Pawl eżistijaj jallimna illi aħna u Ġesu ġisem wieħed. Ġesu r-ras u aħna l-bqija l-membri ta' dan il-ġisem. Aħna ġisem wieħed. Walla Montfort jgħid isma' kif il-Ġesu bħala t-tieni persuna, il-ġisem tiegħu. Ġesu twilet mill-Ispirtu minn Marija, hekk ukoll il-Knisja bħala l-ġisem mistiku ta' Kristu tkompli titwilet mill-Ispirtu u minn Marija. Fil-fatt ninnotaw eżistijaj l-ġrajja ta' Pentekoste kif jagħtina Salluqa inqabluha ħafna mal-mument tal-inkarnazzjoni f'Salluqa. It-tnejn li huma għandna l-preżenza ta' Marija u t-tnejn li huma għandna l-preżenza tal-Ispirtu. Fl-ewwel mument minn Marija u mill-Ispirtu jitwilet jitnissel l-ben ta' Alla, fit-tieni mument mill-Ispirtu minn Marija l-apostli miġburin jitolbu fl-imkien madwar Marija titnissel l-Knisja bil-ġrajja ta' Pentekoste. Marija u l-Ispirtu jitnissel l-ben ta' Alla u tkompli titnissel u jissawwar il-ġisem mistiku ta' Ġesu. Montfort, minħabba d-relazzjoni profonda bejn l-Ispirtu Santu u l-Madonna, jgħid li aktar ma l-Ispirtu Santu jisib lil Marija l-arusa għażiża u inseparabbli tiegħu. L-Ispirtu Santu jaħdem b'Marija, l-Ispirtu Santu jaħdem f'Marija, bħalma l-Ispirtu Santu jaħdem bil-Knisja u l-Ispirtu Santu jaħdem fil-Knisja. Sant'Ambroċ jallimna illi il-Madonna hija ġbija tal-Knisja. Dak li l-Knisja hi Marija hi, dak li Marija hi l-Knisja hi. Allura dil-laqda bejn Marija u l-Ispirtu nqabluha anke l-laqda bejn l-Ispirtu u l-Knisja. U Montfort jallemek jgħid isma' aktar ma l-Ispirtu Santu jsib lil Marija l-arusa għażiża u inseparabbli tiegħu f'ruħ il-bniedem, il-ħidma tiegħu issir aktar qawwija u effettiva f'dik ir-ruħ billi jnissel lil Ġesu fiha u jnissel fir-ruħ f'Ġesu. X'irid jgħid biha Montfort? Jgħid isma' iktar ma l-Ispirtu Santu fina fir-ruħ tagħna isib ir-ruħ tagħna maquda ma' Marija, dik il-preżenza ta' Marija, iktar ma l-Ispirtu Santu isib ir-ruħ tagħna maquda ma' Marija, l-Ispirtu Santu jista' il-frott tiegħu, il-ħidma tiegħu fir-ruħ toħroġ biktar qawwa. Toħroġ fil-karizmi, toħroġ fid-doni, toħroġ fil-virtujiet, toħroġ fil-frott tal-Ispirtu u l-ikbar ħidma l-Ispirtu Santu li tagħmel fina illi innaqqaxna fil-bniedem il-ġdid li huwa Sidna Ġesu Kristu. Meta jgħidilna iktar mar-ruħ tagħna tkun maquda mal-Madonna, ma' Marija, iktar l-Ispirtu Santu jista' jaħdem ġewwa fina għaliex Marija u l-Ispirtu ma nistgħux nifirduhom kif ma nistgħux nifirdu l-Ispirtu u l-Knisja. Jekk Marija hija l-arusa tal-Ispirtu Santu, naħseb nistgħu anke dan it-titlu nagħtuh għall-Knisja bħala l-arusa tal-Ispirtu Santu. Montfort jgħallem illi mill-mument tal-inkarnazzjoni l-Ispirtu Santu ma jistax jinfiret minn Marija fil-ħidma tiegħu. Naħseb din hija waħda mill-intwizzjonijiet qawwija li rridu niddiġeruha bil-mod għaliex forsi ma tantx nisimgħuha, ma tantx nitolbu dwarha, ma tantx nirriflettuha u nipritkawha, illi l-Ispirtu Santu mill-inkarnazzjoni dil-laqda tiegħu ma' Marija hekk baqgħet għaddejja u tibqa' fl-eternità. Għalhekk rajna f'din l-ewwel parti eżisti u l-ewwel parti tat-tagħlim ta' Montfort laqda tal-missier, tal-iben u tal-Ispirtu, laqda tagħhom ma' Marija fil-mist